Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Id-diritt tal-Madonna eżistija huma biex ngħidu hekk realtà illi matul l-istorja tal-Knisja akkumpanjawha f'mumenti differenti. U qabel maħna sejri neħlu eżattament dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, diritt li kienu approvati fil-Knisja fl-1930, qabel ma ħneħlu eżattament dwar l-istorja ta' dawn id-diritt dwar il-messaġġ tagħhom, l-ewwel nixtieq illi jekk fl-ewwel ftit programmi sejri naraw daqsxejn ftit imma l-Knisja x'tallimna dwar id-diritt tal-Madonna ġenerali, kif għandna nħarsu lihom, il-Knisja kif anka tistudja, kif tagħti ġudizzju, se jfisser il-ġudizzju tal-Knisja, u se jkunu temi li sejrin nieħdu qabel ma nittrattaw iktar fil-fond il-Fatima u l-messaġġ tal-Madonna imma jekk kif ngħixu llum il-ġurnata. Illum xtaqt illi nibda propju illi neħtlu nirrealizzaw ftit kif id-diritt huma parti mill-ħajja karizmatika tal-Knisja. X'irrid nifhem biha? Id-diritt ovvjament meta huma ġenwini u meta huma ġenwinament ġejjin minn Alla, għalhekk il-Knisja kollha bżonn tagħmel dak li hu d-discerniment tagħha, jiġifieri tarbel u tara allegata dera minn fejn tkun hija ġejja, imma meta huma ġejjin minn Alla huma rigal sabiħ. X'jiġifieri huma parti mir-realtà karizmatika tal-Knisja. Alla eżistijej il-grazzi tiegħu fil-Knisja jagħtihomna b'diversi kanali, jekk nista' nitkellem dan il-mod. Jista' il-ħidma tal-Ispirtu tiegħu taħdem b'diversi modi. Wieħed mill-modi li huwa l-iktar importanti fil-Knisja huwa il-grazzja tal-Ispirtu li tiġi mis-sagramenti. Aħna kif nafu li għandna 7 sagramenti li huma 7 kanali lil qawwa ta' Alla illi ħarġet mis-salib ta' Kristu u mill-qawmin tiegħu mill-mewt, il-grazzja li jagħtina Ġesu permezz tal-passjoni, il-mewt il-qawmin tiegħu li hu l-Ispirtu Santu dik hija l-grazzja li jagħtina. Tasal għandna permezz tal-Knisja u l-Knisja permezz tas-sagramenti tagħha, is-7 sagramenti li waqqaf Ġesu. Dak huwa il-mod sagramentali kif l-Ispirtu Santu jagħtina il-grazzi tiegħu. Imbagħad għandna il-mod karizmatiku kif l-Ispirtu Santu jagħtina il-grazzi, jagħtina dak li l-Missier irid jagħtina. Il-mod karizmatiku x'inhuwa? Il-mod karizmatiku huma doni, karizmi partikolari li l-Ispirtu Santu jagħti il-diversi persuni li huma mamdin sabiex jużaw dak id-don li Alla ikuntom mhux għal ġid tagħhom personali, mhux għal xi gwadan personali tagħhom, imma biex jużawh għal ġid tal-Knisja u tad-dinja tal-umanità sħiħa. Dwar dan San Pawl li kellimna ħafna fl-ittra tiegħu l-ewwel waħda lil Korintin, kapitlu 12, meta jitkellem illi għalkemm hemm diversi doni, imma huwa l-Ispirtu wieħed li jagħtihom, li għalkemm aħna ħafna membri imma aħna ġisem wieħed fi Kristu u jistedilna biex inkunu miftuħa għal dawn id-doni tal-Ispirtu. Il-Knisja Kattolika eżistijaj fil-Konċilju Vatikan II ukoll għamlet enfasi dwar il-ħidma karizmatika tal-Ispirtu Santu. Propju f'wieħed mid-dokumenti tagħha, il-Kostituzzjoni Dogmatika Lumen Gentium li titratta dwar il-Knisja, fil-paragrafu 12 ta' dan id-dokument tal-Konċilju Vatikan II, il-Knisja tallimna hekk. U ħanaqra eżattament u nirriflettu ftit dwarha. L-Ispirtu Santu mhux biss iqaddes u jmexxi il-poplu ta' Alla bis-sagramenti u l-ministeri u jżejnu bil-virtujiet. Issa jqassam ukoll id-doni tiegħu lil kull wieħed kif jogħġbu. Jagħti lil kull gratta fidili grazzi speċjali biex bihom ikunu jistgħu jitlu aħjar u bħeġġa akbar għal ħidmiet u għadmirijiet li bihom il-Knisja tkun tista' tiġġedded u tinbena
aktar fil-wisa skont ma hemm miktub lil kull wieħed tingħata ir-rivelazzjoni tal-Ispiritu għal ġid ta' kulħadd. U dawn il-karizmi kemm dawk straordinarji u kemm dawk sempliċi u iżjed imxerda huma ta' siwi għal ħtiġijiet tal-Knisja u jaqblu magħha. Għalhekk aħna għandna nilqgħu b'sentimenti ta' radd il-ħajru ta' faraġġ. Id-doni straordinarji m'għandhomx jintalbu kif ġipu laħaq u lanqas m'għandu wieħed jistenna minnhom bi preżunzjoni il-frott tal-ħidma apostolika. Iżda l-ġudizzju fuq kemm ikunu ġenwini u kif għandhom jintużaw għandu jitħalla f'idejn dawk li jmexxu l-Knisja li hi l-kompetenza speċjali tagħhom mhux li jxekklu l-Ispirtu iżda li jippruvaw kollox u jżommu dak li huwa tajjeb. Hawnhekk eżisti f'paragrafu li fih minjera ta' talim dan il-paragrafu nistu napplikawh tajjeb ħafna għad-deriet tal-Madonna b'mod ġenerali. Huma grazzja, huma karizma illi l-Ispirtu Santu jagħti lil xi wħud. Mela mhux kulħadd għandu joqgħod jippretendi u jistenna illi il-Madonna għandha tidirlu, li l-Madonna għandha tkellmu, le, hija grazzja illi Alla jagħti lil xi wħud u ma jtirhomx għalihom infushom, imma jagħtiha għal ġid tal-komunità tal-Knisja. Fil-fatti, id-dokument tal-Knisja jgħidilna li dawn id-doni, ovvjament meta huma ġenwini, meta verament ġejjin minn Alla, dawn jgħinu lill-Knisja biex tiġġedded u tinbena. Daw iż-żewġ affarijiet qed jgħidilna il-Konċil Vatikan II biex il-Knisja tiġġedded u biex tinbena. Mela il-messaġġi veri tal-Madonna ma jiġux eżistijej sabiex joqogħdu jagħtuna gost biex noqogħdu niġru wara xi fenomenu, biex noqogħdu nagħmlu pellegrinaġġi morru Fatima u noqogħdu ma nafx irridu naraw jew nesperjenzaw. Le jridu nilqgħu din il-grazzja biex tiġġedded il-Knisja u biex tinbena l-Knisja. Allura importanti ħafna eżistijej illi aħna ikonna l-ewwel ħaġa Alla meta jagħmel ħaġa bħal din jibgħat l-Omna Marija fostna kif bata Fatima eżistijej dawn id-deriet għal-bini u t-tiġdid tal-Knisja. Mela aħna li ikonna din il-viżjoni ċara x'ħafna drabi dawn ikunu postijiet ta' pellegrinaġġi anke f'dat ċentenarju njaf kemm nies ħajmorru Fatima, imma ħafna drabi norbtuhom biss irid imur hemm biex naqra xi grazzja, biex jiena nfiq, biex jiena ma nafx jiġrili. Mhux qed ngħid li huwa ħażin nagħmlu hekk, però ma nilqgħux meta ikonna biss dik l-attitudni isnirid imur pellegrinaġġ Fatima għal xi miraklu, għal xi fejqan, nittilfu ħafna minn dak li Alla jixtieq jagħmel permezz ta' dawn id-doni fil-Knisja, permezz tal-karizma anke ta' deritt ta' Marija li huwa tal daw it-tliet rajja li jkollna ċans nitkellmu dwarhom il-qudiem. Nixtieq nagħmilha ċara mill-bidunet. Il-Knisja meta taċċetta dera u importanti li aħna nimxu mal-Knisja, ma nimxux barra mill-Knisja, ma nimxux b'moħħna, ma nimxux x'inħossu u x'ngħidu, ma nimxu mal-isfijiet li jgwidaw lill-Knisja u l-poplu talla fejn jkun hemm deritt tal-Madonna jekk mhux veri jew le. Importanti li nimxu mal-isfijiet nkunu f'ubbidjenza sħiħa lehom. Għaliex id-don tad-deritt mhux għall-individwi, mhux għal xi wħud, imma t-tiġdid u għall-bini tal-Knisja. U allura il-Knisja tkun li tilqa' u tigwida l-poplu talla. Nixtieq hekk li propju f'dan l-ewwel mument aħna jkollna din il-viżjoni ċara. Id-deriet meta huma ġenwini bħal huma Fatima, x'qegħdin nitkellmu fuq Fatima, fil-programm ħankun qed nitkellmu fuq id-deriet ta' Fatima biss. Huma ġenwini aċċettati mill-Knisja biex il-Knisja tiġġedded u tinbena. Mela huma grazzja partikolari li Alla jagħti. Ejjew meta nħarsu lejn Fatima nilħarsu minn dan l-aspett. Alla bagħat il-Marija f'nofsna ġewwa Fatima sabiex tgħin lill-Knisja tiġġedded u tinbena fi żminijietna. Jalla aħna jkollna din il-qalb miftuħa wkoll ħalli dawn il-programmi dwar id-deritt tal-Madonna Fatima iservu għat-tiġdid u l-bini tagħna u tal-Knisja fi żminijietna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima,
Ejjew nagħlqu flimkien dan il-moment li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.